Dan huwa Tony Bezzina, perit mal-Ministeru ta' George Policino imma wkoll kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq il-5 distrett. Tony Bezzina qiegħed jinqeda bix-xogħol tiegħu ta' perit mal-Ministeru ta' George Policino biex jagħmel propaganda għalih innifsu u bekk jieħu vantaġġ politiku. Bil-Ministru George Policino qed jippermetti li dan isir. Il-ġurnal Kulħadd ippubblika email li Tony Bezzina bagħat lil wieħed mill-kostitwenti tiegħu ftit tal-jimilu fejn qed jgħid li ilu għaddej b'ħidma fid-distrett għal dawn l-aħħar snin bħala perit ta' diversi lokalitajiet, kif ukoll bħala perit mal-Ministeru tar-Riżorsi u Affarijiet Rurali. F'din l-email li bħala ntbagħtu lil diversi votanti fil-5 distrett jintroduċi ruħu bħala rappreżentant distrettwali tal-Partit Nazzjonalista u bħala President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurrieq. Anke fuq il-Facebook page tiegħu Tony Bezzina qiegħed jipproġetta ruħu bħala kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss u pubblika diversi ritratti ta' proġetti tal-Gvern li huwa qiegħed jieħu ħsieb bħala perit tal-Gvern b'uħud jinsabu f'lokalitajiet li jagħmlu parti mill-5 distrett. Il-5 distrett li se jikkontesta fuqu Tony Bezzina huwa l-istess wieħed li jikkontesta fuqu Franco De Bono. Il-perit Tony Bezzina qiegħed jitħalla jimbotta l-kandidatura tiegħu b'dan il-mod billi juża l-pożizzjoni tiegħu fil-Ministeru ta' George Policino meta għadha għaddejja il-kwistjoni bejn Franco De Bono u l-Prim Ministru Laurence Gonzi.